L-Aġenzija tar-Ratings Standard & Poor's tgħid li l-kriżi tal-euro tista' twassal biex il-banek f'Malta jalqu aktar idejhom u ma jselfux b'mod li dan ikollu effett negattiv fuq it-tkabbir ekonomiku u d-dejn tal-Gvern ikompli jikber. L-Aġenzija tar-Ratings tgħid li dan kollu jista' jitfa' lil pajjiżna lura. Standard & Poor's għandha dubji dwar kemm il-Gvern se jwettaq riformi bħal dik fis-sistema tal-pensjonijiet kif kien diġà ntrabat illi jagħmel. L-istess aġenzija wara li kienet iltaqet ma' uffiċjal tal-Gvern kienet qalet il-Gvern Malti biħsibu jerġa' jolli l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Standard & Poor's qed juru dubji dwar kemm il-Gvern jista' jkun effettiv fil-passi li qed jieħu biex jindirizza l-problemi tal-ekonomija. Ir-rapport isemmi wkoll il-banek reġistrati f'Malta. L-Aġenzija tgħid li filwaqt li bosta mill-banek reġistrati Malta mhumiex involuti fis-suq Malti, il-problemi fiż-żona euro jista' jkollhom effett. Ir-rapport jinnota l-fatt pożittiv li ż-żewġ banek ewlenin illi jaħdmu fis-suq lokali huma sostnuti minn depożiti tal-Maltin Dolawċin u m'għandhomx bżonn finanzjament minn banek barranin. Madankollu qed kwistjoni ta' likwidità u tas-saħħa tal-prezz tal-proprjetà illi qed tagħmel tajjeb għas-self illi dawn il-banek jagħtu fis-suq Malti. Skont Standard & Poor's dan iżid il-possibilità ta' intervent mill-Gvern minkejja illi dan ikun limitat biss għal banek Maltin. Għalhekk wieħed irid jara l-impatt fuq il-finanzi tal-Gvern. Id-deċiżjoni dwar ir-ratings ta' 15 minn 17 il-pajjiż miż-żona euro fosthom Malta mistenniet tittieħed wara l-laqgħa tal-Kunsill Ewropew ta' din il-ġimgħa.